Ser issegwu edizzjoni ta' Kellimni, il-podcast ta' gwida li hu miġjub lilkom minn Renault Malta, Pizza Hut, Amrita Food Care and Wellness Center, Valletta Glass, Ferrara Casa, Majoka Spas, Positive Parenting Malta, l-Awtorità għall-Ambjent u r-Risorsi. Whether for a moment of disconnection, a complete body-mind reset, or a bonding time together, book online stress-free at Mayoka.com. Complimentary spa facilities on every visit. Savor the flavor at Pizza Hut, where our love for pizza meets perfection. Indulge in a variety of pizzas with 3 irresistible crusts. Create your own masterpiece or enjoy the best of both worlds. Visit our website, pizzahut.com.mt or our stores. Ira Lasko, kifin? Jien tajba, anti. Jiena tajjeb ħafna. U l-għonet, nirringrazzjak tal-li ġej tawwek. Grazzi tal-istedina. Ovvjament jiena il-insegwik ħafna u naf li ilek naħseb iktar minn 20 sena fi xena mużikali, jiena niftakrek anki meta kont fil-band Tjara. Lallu vera. Jiena ikbar minnek, allura niftakrek żgur. Illum il-ġurnata timmaneġġja lilek innifsek, għandek xogħol full time, mama ta' żewġ titfal żgħar, u l-ewwel domanda li ħansaqsik kif jirnexxielek? Naħseb illi palma jagħmlu ħafna nisa oħra u ħafna rġiel ukoll fuq kollox. Planning is essential illi tippjana. Ħafna. Imma kollok to-do list. Nagħmel ġieli to-do list minn xi waħda organizzata eżaġerata, ta' ġifieri, imma nikteb għax inkella ninsa u nagħmel ħafna alarms ukoll. All right. Il-mobile tiegħi dejjem bl-alarms ħalli niftakar. U li kollok support system tajjeb ħafna wkoll, dik hija vera importanti fl-opinjoni tiegħi, illi sfortunatament mhux kulħadd għandu dik il-luxury. Jiena fortunata li għandi il-ġenituri tiegħi jgħinuni ħafna, l-in-laws tiegħi jgħinuni, u ovvjament xogħol jiena we divide our time, speċi ta' xurtjati għax u għandu l-business tiegħu, allura u jista' jaġevolani iktar, fimt? Għax ovvjament, anke meta ġejna biex nirrekordjaw, inti kont vera msifra ħafna. U hekk tapprezza meta persuna ikolla ħafna x'tagħmel, però dejjem jirnexxiela issib il-mument għal kollox. Because you're also a hands-on mommy, ħafna. I try to be, niprofa. Inħoss li hija importanti ħafna li nkun preżenti fil-ħajja ta' tfal tiegħi. Jiena kont ixxortjata biżejjed illi ikolli 20s tiegħi kollha u 30s, kważi sa nofs it-30s li nagħmel dak li rrid, speċi ta' nagħmel ħafna esperjenzi fil-mużika fil-karriera mużikali tiegħi u nagħmel affarijiet oħra. Umbat ġi ħarri ta' 35, ġifiri umbat. Daqsi, eżatt kont. Vera? 35 kont. Umbat isnijat li l-nifsi jiena vera nħobb dak li nagħmel professjonalment, imma din hija xi ħaġa li dejjem xtaqt illi kelli li kolli familja, ma kontx daqshekk ippjanata għalija fil-verità, x'kont għadni qed naħseb fil-karriera biss u t-tfal isom dejjem kienu hemm, imma kellu bżonn ikun hemm dik il-persuna partikolari biex taqsam ħajjita miegħi. U li inti tajt issa l-moment ukoll. Eżatt, jien kelli ħafna relazzjonijiet u relazzjonijiet twal kienu, jiena li għali ħafna, jiena li jew. Li jew bħali. Eżatt. So inti taf li aħna relazzjonijiet nħudhom bis-serjetà ħafna. U dejjem kont inħobb il-ħadd ieħor u ma kienx tkun dejjem reċiproka l-ħaġa. Di xaġa ma tkellimniex fuqha, imma x'kellu xogħol li ma kellhomx l-oħrajn? Naħseb illi l-ewwel nett jiena nħobb nuża l-espressjoni the stars align sewwa f'kull ħaġa. Fid-dinja professjonali u fid-dinja emozjonali wkoll u personali. U inħoss illi Sean kien f'pożizzjoni f'ħajtu fejn urid illi kollu familja u jissetilja u nimmaġina li sab persuna li
iħobb jista' jagħmilha magħha u jiena ħassejt li u tani dak illi rrid, tani s-sigurtà, kont inħossni safe ħafna miegħu. Ħaddieħor kien joqgħod jilgħab il-logħob, fimt? Li pereżempju jħossu illi ma nafx. Tkellimna fuq għadi fil-fatt. Ħankellmek fuq aktar tard imma salat nitkellmu kellek mela, inti ovvjament mara sabiħa ħafna. Thank you. I take You're welcome. the compliment. Ovvjament kont popolari ħafna u naħseb anqalt naqra ejra forsi f'ċertu nies. Ikun hemm naqra insigurtà wkoll u naqra maturità wkoll. Nemmen illi l-affarijiet kif kienu mela nibdew minn hawn. Jiena qatt ma ħassejt illi jien nara li l-nifsi pala jiena ira le personali, ġifiri ma narax li l-nifsi pala ira l-osko fuq il-palk, dik hija persona. Mhix persona falsa, hija persona ta' vera, ma hija persona li jiena switch on. It's another version of you. Eżatt, verżjoni oħra tiegħi. Verżjoni oħra tiegħek. Illi naħseb dawn in-nies li kont noħroġ magħhom ma kinux jifmuha dik il-ħaġa forsi. Forsi joħorġu miegħek u ikunu naqra proud li jiena abbejt lira l-osko. Kien hemm dik ukoll, jien kont ninduna li pereżempju xi ħadd qed joħroġ miegħek mhux għax verament inti t-tip tiegħu, għax speċi ta' jrid jidher, fimt? U nibda ngħid jien ma rridx nidher irid jidheru. Tipo, taf kif? Mek, qatt ma kont persuna li naf nidħolla jarawni wasalt. Għax forsi dak li kun jgħid tfajla ħelwa min jaf kemm kien faċli għalija jkollha relazzjonijiet, però hemm mbagħad hemm il-disadvantages. Hemm il-pros u hemm il-cons. Exactly, hemm il-disadvantages. Għax qatt li pereżempju kellek boyfriend partikolari kien jipprova jġelek tħossok qisu ħażin. Le, mhux hekk dik mhix ħaġa sabiħa, jiena ma nafx imma anke f'relazzjonijiet ma' nies oħra li mhux qed noħroġ magħhom jew miż-żewġa magħhom, jekk inti ħabib ta' xi ħadd jew ħabiba ta' xi ħadd. The aim is to develop the friendship u li inti taf li dik il-persuna qegħdem malik, jiġri x'jiġri dejjem hemm, li taqsam il-momenti sbieħ mhux li ta' parsi inti ħabiba ta' xi ħadd ieħor, imma tejra liha pereżempju, tqgħod tagħmilha ħajja ta' miżerja, jew vice versa, whatever. Dawk mhux relazzjonijiet sbieħ, ma nafx naħseb in-nies li huma hekk ikollhom naqra rutella nieqsa fuqhom ta' għax ma l-isbaħ ħaġa fid-dinja naħseb hija li jkollok il-komunikazzjoni ma' ħadd ieħor illi tagħmel l-esperjenzi umani ma' ħadd ieħor ikunu x'ikunu, Jiena xi ħaġa li tallimt huwa li xi kultant meta bniedem ikun jgħira lik għax ikun hemm xi ħaġa fil-karattru tiegħek. Ħanajda bl-Ingliż, skużawni ma mhux qed infittex mhux qed nisib kelma oħra, but you threaten a part of them. Allura iħarsu lejk u jaraw bniedma pereżempju konfidenti. Ma jkunux jafu fil-verità ħafna minna nidru konfidenti ħafna u ma mbagħad għandna il-problemi tagħna. Però ġili perspettiva wkoll naħseb. U jaraw il-perspettiva tagħhom tiegħek tkun li inti pereżempju konfidenti. Ikunu nies li jixtuqu jkunu konfidenti. Allura minflok jgħidu ħira kemm konfidenti, jgħidu ix dwaqfija kemm kiesħa. So xi kultant nemmen li iktar ma nkunu iżgħar. Eżatt, hekk kont ħanajdlek eżatt. Il-maturità tgħinek imbagħad illi tinduna dawn l-affarijiet. U per eżempju jiena ħassejt tul il-karriera tiegħi u tul il-passaġġ tal-karriera tiegħi illi meta kont iżgħar kont naħseb iktar tret imħabba din il-konfidenza li kont niżibixxi fuq il-palk. Però mbagħad eventwalment iktar ma kbirt u wara li kelli tfal, kelli dan il-grupp ta' nisa illi ġew dejjem jibatuli il-messaġġi wkoll on social media u Jiġifieri qabel ma kellek it-tfal, qishom kienu jħarsu lejk li qishak ħadd isir ilhom. Ma hemm ukoll, ħanajdlek x'kienet ukoll, aħna pajjiż żgħir. Jiena ħankun paċivel, ħadd ieħor ħajkun paċivel, tipo ħankunu party whatever. Eżatt. Ġifieri aħna mill-istess pool ta' rġiel. Eżatt. Kien ikonna. Vera. X'nażlu, huma mill-istess pool ta' nisa. Ġifieri naf jekk jiena ħriġt madam bat jien naf ħadd ħorġi u ħareġ miegħu tipo dawn l-affarijiet
taż-żar. Eżatt. Però qed tgħidli li meta wara li kellek kelli tfal, eh. ħassejt li so I tapped into something else. L-ewwel net inti tinbidel bħala persuna. Anke l-istatus tiegħek li jinbidel. Eżatt, ikollok Ma nafx hekk rol ieħor. ħassejtix int. Għall-ewwel kienet diffiċli ħafna lija, ma ovvjament kienet xi ħaġa vera ġdida u kulħadd jirromantiċizza pregnancy u. Ħadd pjaċir fil-pregnancy. Le. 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 Ma kontx I mean, ferħana. sa ċertu punt, mhux ħanajdek. Ħassejtek guilty li ma kontx. Għax inti iva. semmejt il-kelma, din Aha. il-romantiċizmu Aha. li kollok li pregnant, li kollok baby. Sewwa. Inti kif eċtax, jina ma xtix tajjeb Mela. ħafna. Jiena l-ewwel netta il-fatti li ma kienx pjanata, dak diġà l-ewwel xokk sewwa. It-tieni xokk kien illi wara 14-il sena ddeċidejt illi nerġa' Iva. nieħu l-pass biex nidħol fin-national final. Fil-fatt jina kont ħansaqsik, ħanerġaw morru lura. Għax dik waħda minn domandi ma iżna qallibna kollox. Ma importax. X'fett illek erġajt tħalt? What changed your mind after 14 years? U nerġaw morru lura pregnancy. Le, ma, it wasn't a change of mind. Ta' dejjem kienet hemm illi xi darba vera nixtieq nerġa' mur lura. Imma l-festival kien inbidel mis-sena li mortina fl-2002 għal snin ta' wara kif ħadet sem Lorina li hija kienet il-catalyst. Tipo, kienet jisara, this is a nice sound, id-djar ta' diskieti ħarsu lejl Eurovision. Kienet hekk. Xi ħaġa li xtaqt nagħmel għax anke huma professjonali sal-aħħar. I mean, huwa show globali li tkun ċuġ biex tajt I wouldn't want to be part of it. Eżatti. U għat li l-nifsi if the right song comes along u għandi team tajjeb u whatever, you know, nkun interessata li niparteċipa fin-National Final. Mind you, fis-snin ta' qabel, ġifiri kien hemm dejjem ikun hemm il-PBS dejjem qed tbiddel l-affarijiet, so ġieli darba saqsewni inti tinteressa ruħek kieku pereżempju nibatuk, imma The stars weren't aligned. U hija xi ħaġa li titqgħod attent minnha wkoll. Jiena dejjem nara l-perspettiva tal-udjenza, l-perspettiva ta' artisti oħra wkoll. Ma xtaqx li it adds to the pressure as well. Mhux hekk. So, jiena f'moħħi kienet, you know, national final, if it has to be, it will be. Imma mbagħad ovvjament xi 3 weeks qabel naħseb skoprejt illi jiena pregnant, ġifieri għalhekk kif għexta għax jasra wkoll moment li suppost huwa vera sabiħ. Sabiħ, u inti min jaf kemm il-hormones tiegħi kienu all over the place. Ġifieri probabbilment jiena hormoni li imbagħad ftit, so ma kienitx xoni ġifieri. Ma kienitx the ideal. So ġifieri I blame most of it on the not thinking straight on the hormones. Imma, ovvjament, I was very happy u koll, imma mbagħad meta bdejna bil-points, hemm dak il-mim edem jiena naħseb bil-dik niftakru. L-għaddejt. U speċi ta' nis għalfej miex qed tifraħ. Għalfej, miex ferħan. minn moħħok dak il-ħin. Xej, u li ħankun 5 months pregnant fuq il-palk u li ħajkolli balġu. X'tagħmel? Mhux li I won't be able to do it, ta' ma li tbiddillek naqraw, se tilbes, se tagħmel. Għax inti taf ġitek pregnancy. Mela, setat kienet jiena fruq ta' stonku galor, ta' fetwa li leħni. Fil-verità kelli second trimester tiegħi li konti snin superwoman, hekk għaddejja tal-ġen. Askas li kelli baby. Hija dawk it-taraġġ għax fejn konna l-arena kienet il-palk kien isu isfel u bagħad hemm xeba taraġġ biex titla' fuq. U kulħadd dik tal-Armenja jveta tnej kienet titlaħħom it-taraġġ għax jisa arringa. U jiena u xin kont ilbes il-libsa, Harry kien jibda jagħtini hekk għax kienet naqra sikkata. But it was normali, I mean niftakar il-gajni tiegħi kien qalli mhux ovvja li tista' tmur il-Eurovision qalli isma' in-nisa fl-Afrika jimxu ma nafx kemm il-mil ta' bil-xajdulu tal-ilma fuq rashom għaliex qed tagħmel laġeb. Ma jien naħseb anki forsi inti bħala persuna x'isek looking at you, you know, persuna li tħobb tkun dejjem l-aħjar li tidher u speċi ta' naħseb kien hemm parti minnek li għad. Jiena nħobb ħanajdlek l-ewwel nett meta nkun fuq il-palk inħobb inkun ċertu size u forma u shape għax
tejni biex jiena nagħti l-aħjar tiegħi. Meta jkolli satej għaddejja. Mhux hekk, għandek bżonn. Anke għaraq. Mhux hekk. Meta tkun naqrir toroq inqas. Inqas, vera. Imma jiena ġifieri ngħidha biċċ qudiem, every shape and size I love. Nammira, Yes. inħares li ħaddieħor u napprezza żbuħija f'kull Yes, shape yes. f'kull size. Jiena lija nħoss li health-wise u U inti ħossok l-aħjar? nħoss li aħjar dan is-size kif qed issa. Mhux pregnant. Pero you went through with it. You have to. Mhux li n-natana dak id-don, ma tax l-irġiel. Kif qegħdin nitkellmu fuq l-Eurovision? Batna lil Sera. Sowa. What's your opinion? I think she's an incredible singer. Il-performance taħħa, il-prestazzjoni taħħa kienet incredibly. Il-team taħħa kien naħseb vera tajt. Is-song ma kienx il-favorita tiegħi ma dik hija xi ħaġa opinjoni personali. Kellim ta' wat. Eżatt. Għax naħseb illi tanti brava, tant għandha leħen tal-ġen li song per eżempju oħra iktar forsi li it showcases even more her vocal Il-voċi tagħha. capabilities. Will just showcase her talent more. Il-prestazzjoni ġifiri għamlet showcase kbir ta' talent taħħa din it-tifla id-duru ta' I mean upside down and still singing and belting out the notes. Ġifiri ma neħila xej mill-prestazzjoni taħħa. Il-Eurovision sar li it's a very, very tough competition u naħseb li il-finanzi huma parti kbira. Xaħna, x'taħseb li bħala Malta x'għandna nieqes? Mela, jiena ħanitkellem L-opinjoni dwar. tiegħek, tajjeb? Ora, jiena nitkellem dwar ir-rebbieħ ta' din is-sena. Jiena meta smajt ir-rebbieħ ta' din is-sena, sejna ma segwejx mill-bidu s-soltu qed nismagħhom hekk bil-mod, noqgħod nisma' l-album, noqgħod nara, what everyone's offering. Din is-sena rajt ix-show naħseb dakinhar stess jew rajt is-semifinali fejn kien hemm Sara u rajt is-semi l-oħra wkoll biex hekk noqgħod nara. Spikkaw għalija il-persuna li rebħet, Switzerland, il-Franċiż oġobni ħafna vokalment, pero mhuwiex stil tiegħi imma vera talented, beautiful performance. U għalija spikkat l-Irlandiża, avolja ħafna nies forsi jrawa pala u tever satanika bla. Jien nemmen illi spikkaw għax kellhom xi ħaġa kompletament oriġinali, unika u differenti. U dik hija verament diffiċli biex you achieve it. Għax you have to think outside of the box. Yeah. Però fil-verità, the Swiss boy did not really have to think outside of the box, għalfej. Għax hu persuna illi, ma nafx jiena ma qrajtx estensivament dwaru, ma jider, mis-song stess ta' 3 minutes, jider li hu kellu din il-battalja interna miegħu innifsu ta' kif ħajoħroġ. Ta' fej kien fuq l-spektrum. So jiena ħassejta minn dawk 3 minutes biss. Minnu jitla fuq dik il-balancing xajdulu, mis-song kif kienet, mill-kliem li qal. Ġvi taħseb li I forsi get gooseflesh. għandna nkunu iktar autentiċi, forsi. Jow, ħanajdlek yes, imma ġili biex inti ssib dik l-identità artistika, forsi mintix ħassiba meta għandek 16, 17, 18, imma meta ssiba u meta tiġi, that is when the stars align for you. So it's timing as well. U ja unika mbagħad. So per eżempju, ikun hemm artisti li alright qed jieħdu sem fil-national final tagħna, għax ovvjament it-tir tagħhom huwa illi jmorru jagħmlu suċċess, jiġu lura jkollhom karriera, Mhux hekk, ovvja. mhux hekk. Dak huwa l-ewwel tir. Il-ħsieb, mhux hekk. Il-ħsieb. Imminti meta qed tgħix l-esperjenza tiegħek artistika, ħadd mu qed jallimilek, you're going along, you're going with the flow, you're learning the ropes alone. Ġifiri, mu ma t-jamlu xej ħażin daw l-artisti li qed jipparteċipaw fil-National Final u qed jitilaw per eżempju b'song li Isra didn't work this time. They will realize in future naħseb jiena U jsibu iktar li l-om infushom. U jgħidu l-ostra, like diska per eżempju, jina per eżempju ġieli għatta meta kont reached
We love you long time, per eżempju. Ġrat li. Għat l-allu din id-diska kieku per eżempju morna l-Eurovision bija, kienet tkun differenti bizzejiet, forsi, li tamel xaħġa, ma nafx, forsi iva, forsi le. This is my opinion, ġifiri, etnajt fuq in-nifsi. Inti kont kontenta li kienu bidlu ilek id-diska? Najdlek, ma d-dejjaqċax, again, hormones, so. Imma Walk on Water oġbitni ħafna pala kanzunetta, Kemilin kienet oġobni u koll. Imma ma nafx naħseb jek nirrispondi ħankun qed natik risposta vera hekk, like floaty, whatever. But no, I was happy with the whole thing. Għalija l-staging stajna morna oltre. Imma in hindsight kulħadd Bravo. Mhux hekk tara l-prestazzjoni tara minn hemm madwarek għalhekk ir-rebbieħa u ma rebbieħa għax ikollhom foresight. U għandhom ikollhom dik xi ħaġa li ovvjament kif qatt inti minn dawk il-kanzunetti kollha iċċumbajt inti l-iktar wieħed li kien favorit. U inti tkun taf meta inti toħroġ b'xi ħaġa tajba u xi ħaġa oriġinali u unika. Tkun taf tajt diħa tifqa. That's the one. Mbagħad ikollok il-konfidenza u l-vision u everything that goes with it, everything else. Ħadd ieħor minn barra ħajaħseb how clever, how maybe this is a gimmick. But I think the talent is meta inti ma tagħmilx gimmicky u tkun tant autentika u tant ġiet normali l-ħaġa li, it's just there. X Factor, ovvjament inti parti kbira minn X Factor. Pero xi artisti qegħdin jerpu l-X Factor, pero u jitilgħu ħafna fil-finali wkoll. Kollhom il-flus, pero ma nisimgħu xejn. Jiena x'taħseb x'inhu jiġri? Ħanajdlek, you cannot pinpoint one thing partikolari, jien naħseb ara. One, jien nemmen illi xaħat li rrid ikun fil-mużika kosta kollox. Ġifiri, whether he's a backing vocalist first. Jew ikunx per eżempju ħasem festival u xorta xaħat tisaqsih ikun backing vocalist u li go tiegħu ma jgħidlu. Hi min issejjer titmux. Fimt, eżin fis-sens it-tnej għandhom il-weight tagħhom, ġifiri inti qed insemmi din il-ħaġa, jiena bdejt minn backing vocalist, kull ħaġa hija esperjenza, jiena bdejt vocalist ġo band ta' death metal. Tipo x'għandu x'jaqsam jew punk band, Le, ma jiena I'm very much ġifieri niġi mid-dinja naqra tar-rock u alternative, so għalhekk. Imma jiena nemmen illi jekk verament trida l-ħaġa. Hemm ħafna outlets fejn inti tipprova u tkompli tistinka. U fl-istess frażi ħanajdlek li hemm u m'hemmx. So hemm opportunitajiet, imma trid tfittixhom inti u trid tkun naqra switched on ukoll. Għax hemm min jista' jieħu vantaġġ minnek ukoll. So you have to be switched on, irrid ikollok il-maturità wkoll. Diplomatiku ħafna qed tgħidli. Nara fimx, qed tgħidli li jekk inti tkun inti biex timbotta lilek innifsek. Ma tistax tkun appassjonat biżejjed biex tipprova tuħu kull opportunità. Nemmina wkoll. U jekk m'għandekx opportunità tipprova tara kif ħadd toħloq opportunitajiet għalik, titoqgħod attent li ħadd ma jieħu. Mhux hekk hemm ħafna sharks u jiena ħansemmilek Butch il-qoddim insemmih, il-Owen Llewellyn. Owen Llewellyn kien success story tal-X Factor, fis-sens ma rebaħx l-X Factor, ġi fit-tieni post, u nemmen illi ma rebaħx għax dak iż-żmien kien hemm l-Eurovision abbinat miegħu u n-nies ishom naħseb, ma batux rapper għax forsi issa ħalli għali l-aħħar ma nafx kemm il-sena rap u kren kenna, ġifieri, fimt? Imma hu it-tip ta' persuna, by the way, he's a fellow Leo as well. Okay. Illi mill-ewwel kien hemm din il-hunger in his eyes, meta aħna rajnih fl-audition, mill-ewwel tinduna. Għadna, I said, dan it-tifel irrida. He really wants it. U jistinka liha.
At the same time, ħanajdlek u koll li min ikun vera jrida, ma dejjem isib per eżempju l-bibin maluqa. Fimt? Jew kun marbut, jew per eżempju jipprova ħaġa ma tirnexxix, u jipprova oħra ma tirnexxix. Ma ovvjament dak huwa l-passaġġ huwa vjaġġ. Ejja nkunu onesti wkoll. Kemm hu faċli hawn Malta għall-artist? Kemm faċli? U ħanajdlek ħaġa oħra wkoll. Jiena għalija per eżempju nħossi li mhijiex daqshekk faċli wkoll jiena ġejt f'ħin, fi żmien fejn jisukunaw naqra ta' boom. Sewwa, meta jien bdejt ma' Tjara kien hemm il-boom tal-live. Kien hemm ħafna live acts u l-bars kollha jridu live bands. U mbagħad ġie naqra l-boom tar-radio. Niftakar il-Terry għalli ħafirlu illi kien verament mitġennen fuq l-ewwel produzzjonijiet illi jiena u Howard konna semmajnilu. U kien thanks to him, ġifieri li talt fuq ir-radio u kien hemm ħafna iktar artisti illi kienu qed jindaqqu fuq ir-radio u l-mużika lokali kienet qed tindaq kważi mhux ħanajt l-istess persentaġġ tal-internazzjonali, imma kienu qed jibboostjaw. Nowadays hija naqra inqas il-ħaġa. Sfortunatament imħabba probabbilment il-pjattaformi tal-medja soċjali bħal TikTok, Instagram u affarijiet oħra u YouTube u YouTubers. Il-mużika lokali m'għadix qed tindaq. Tiġi naqra diluted, du. Eżatt, fuq ir-radji lokali, minix qed ngħid li mhix apprezzata min-nies, għax hija apprezzata ħafna. U naraw mill-festivals li qed isiru, mill-festivals li jużaw il-lingwa Maltija u li huma produzzjoni lokali. Jiġifieri hemm min qed jaħdem u jistinka għall-artisti lokali. Imma ir-radji jridu jgħinuna naqra iktar ukoll. Għax in-nies ħatfittex il-mużika lokali jekk ħadd tismagħha. Jekk qiegħed tisma' jien naf il-minħan semmi Dua Lipa, ma nafx, whatever, l-artisti internazzjonali Rita Ora, Katy Perry, ovvjament huma brillanti, imma trid tgħin naqra l-artist lokali. Naħseb il-pajjiż li hu anki żgħir ħafna. Id-daqs. Saqajkom għajjenin, muġuwajn u jridu s-sirħan, mela ewan Amrita, il-post magħruf għal-kura tas-saqaj. Aħna nifhmu l-importanza tas-saħħa tas-saqajn. Nofru suletti u żraben magħmula biex itukom is-sapport u l-komdità li jixirqilkom. Is-suletti tagħna huma magħmula b'esperjenza, professjonalità u teknoloġija biex takkomoda s-sieq propju tiegħek u tindirizza l-problema speċifika tiegħek. Mela ejja ħantejbu l-kwalità tal-ħajja tagħna. Amrita għal saqajn b'saħħithom. Jiena nħares lejk, jiena lija inti waħda mill-iktar artisti lokali li għamilt suċċess hawn Malta. Però it's not even your full-time job. Le. Għalfejn il-mużika mhix il-full-time job? Għax il-full-time job tiegħek you're an LSC. Għalfejn, għax jekk hawn xi ħadd li huwa kapaċi da jagħmlu l-full-time job tiegħek huwa int. Ħanajdlek, jiena nista' ngħid. Le, m'intix qed tajt ċaċada. Jiena nista' mmur full-time imma jkolli mhux mużika biss, affarijiet oħra. Issa sar hemm il-content creation, pereżempju, mhix faċli laqas, jiġifieri mhix qed ngħid żomm naqra mhix qed immur naqta' il-blat fil-barriera sewwa. Imma mhix faċli biex inti you balance everything. Jiena nemmen illi il-pajjiż huwa żgħir ħafna fis-sens, mhux qed ngħid għax there are many dogs for one bone, that's not my point. Il-pajjiż huwa żgħir, so loġistikament, jekk jien għamilt kunċert il-bieraħ, pereżempju, jekk nagħmlu għada f'ximkien ieħor. Mhux ħajjiġu l-istess ammont, kważi min kellu jiġi. Ġi. U l-kunċert li ħatamel inti ħajkun forsi 6 xhur oħra. Per eżempju, konċert on a large scale. Tijak, konċert tiegħek. Jiena għandoq, per eżempju, affarijiet privati, affarijiet hekk.
Imma biex inti tagħmel dal-konċert on a large scale. Imma m'intix pereżempju palett xirin li qed tidur id-dinja Le. pereżempju. Leo. Le. Jew inkella jibqa' l-Amerika stess. Inti eżatt, jekk inti tidur state to state u ma m'għandux għalfejn joħroġ jekk inti- mill-Amerika. eżatt, jekk inti qiegħda- Anki ġo l-istess state jista' jmur ħames postijiet Ġifieri differenti. hemm artisti Amerikani jiena waħda mill-iktar hekk kif taqbattajt affarijiet li nħobb nagħmel ħafna huwa li niskopri artisti ġodda Okay. internazzjonali, fim, terżib Amerikani mostly jew Kanadiżi jkunu. U nibatek il-saħabi jara, isimaw il-di. U mbagħad they blow up, ġifieri. Ma xi kollok Tinduna, you see the fire. U le, huma jkollhom diġà storja, per eżempju fl-States, tibda tinduna li huma popolari, so they're gonna blow up at some point. Imma even jistaw ikunu li daw l-artisti, they never go international and they never go past a couple of states around, imma jkunu vera popolari. Inti għatta d-dilek ma jisib meta kont zaħira ħanemegra, ħansifer, ħanfittex il-popolarità ek internazzjonali. Għat kellek, did you ever have that hunger? Meta, yes, totally. Jena meta kont it-turjajt il-Ġermanja għamil 3 snin, it-turja, kienet xi ħaġa li kienet on my mind ħafna li per eżempju neqpa ngħixem. Kemm kellek żmien? 23, 24, Okay, right time. xaġek. Imma ma nafx, fis-sens, ikun, like I said, the stars have to align. Diġà kien hemm isom il-fliles frasi li at the time, per eżempju, kulħadd irid ikun 16 ma doffi. You know, ġieli kont nikdeb fuq l-età tiegħi, kemm għandek żmien 20, mhux vera, ma timorru fuq Wikipedia. Għax dak iż-żmien kienet isu kulħadd trid ikun żgħar, kien hemm ħanajdlek jiena meta kont qed tutturja l-Ġermanja jien. Għax kombinazzjoni kont qed nara il-dokumentarju ta' Lou Pearlman. Lou Pearlman huwa dak li krea l-NSYNC, Backstreet Boys. U fi żmien tiegħi kien hemm band oħra li kien ikkreaw wara li kellu imma xi għajt magħhom, għax dak he was in a lawsuit with them, and he was a big conman, Kienet ikkrea show jismu Big in America, u daw as 5 dan il-band kienu qed jitturjaw magħna. We used to do the shows together. Per eżempju, we'll be on the same, fuq l-istess skaletta, in the same line-up, fimt? U ma kienu iżaru. Kien hemm din il-boy band, girl band, solo artist girl, but trid tidher mod partikolari ħafna enfasi fuq id-dera, fimt? Li kont inħossa ħafna, ġifieri jien hemmhekk niftakar il-competition kienet mhux kemm int tajjeb ġieli, kemm għandek pereżempju mużika oriġinali jew kemm għandek band tajba miegħek jew inti kemm int tajba vokalment. Kif tidher? Vera? Kienet hekk, hija, niftakar hekk. U kif kont ħossok li tidher dak iż-żmien? Ovvjament għax kelli 20 xi ħaġa dejjem nara l-ħażinu. Ma kontx qed nidher palhom, ma kontx qed I wasn't selling that, jiena kont qed I was selling more like a punk rock kind of, you know, image. So it was all about huma il-glam pop. You know, dak iż-żmien ta' x'isimhom, Ashley Simpson u Jessica Simpson was selling that. You know, like this polished kind of act. So you don't look back u taħseb tajt? Regret? No, never. Le, jena I never regret, because I always look forward, inħares il-qoddim u ngħid jekk jiena interessata f'dak it-tip ta' suċċess jew xi ħaġa internazzjonali hija xi ħaġa li xorta tista' tiġi. Feta akbar. Issa naraw pereżempju revival ta' artisti imħabba series u hekk li jerġgħu jiġu lura fiċ-charts. U s-song tkulina li ċartjat pereżempju ma' snin ta'. You know? Ovvjament, ira inti kull fejn tmur kulħadd jarfek. Kif tħossok il-fatt li isek, I mean, you are a top celebrity għaw Malta. U ejja, you know what I mean, ma naħsibx li għaw ħadd li ma jafx minni ira Losko. Kun hemm min imma mhux xorta. Ejja, ma xatet jgħix taħt il-blatta. Le, ġibi ma nħodix for granted. Imma kif toħodha li speċi ta' ma jiena li tkun il-grocer, anta l-grocer jew il-supermarket. Ma dak titkellem il-ħadd il-hormones.
U le, ħanajdlek vera rari li ma jkollek tinkellem il-ħadd. Xina tell-Rita ġifiri vera nħoss li. Vera, il-kuntatt. Il-kuntatt umana li hija importanti ħafna. Ġifiri jekk tittoqtonni solitary confinement. Yo, give me the cold shoulder. Vera joħroġ il-karattru tiegħi, like inħossni vera skomda meta xi ħadd ma jridx ikellimni, toqtonni dik il-ħaġa. Imma le jiena minn dejjem ħabbejt li nkun man-nies u dejjem I'm always striking up conversation man-nies, so għalija hija xi ħaġa anzi nħossni xurtjata li pereżempju nidħol x'imkien għand jien naf xi ħadd titħaqli jew jkellimni. Ovvjament għażali jew meta xi ħadd pereżempju ikun naqra hater. Le, I'm okay with it, imma persi biġi li raġel jgħidli tibdew tnejn haters, jinduna u hekk, jina, vera, m'indunajx. Ta' parsi. Le, vera, ma nindunax. Jow, ninduna u ngħidu forsi m'għandhomx grazzja miegħek. Mela kulħadd trid ikollu grazzja miegħek. Definitivament. Jiena ftit għandi nies li pereżempju ngħid Madonna dil-persuna vera repulsiva. Like literally. Toddon fuq subajja. Noddon fuq subajja, għax f'kulħadd nara xaġa sabiħa. Iva. U probabilment dawk il-ġiex nis repulsivi ġifiri, niltaqa' magħhom xi darba u nispiċċa. You know? Not so bad. Ġifiri, dil-ħaġa tiġri probabilment minnaħa ta' ħaddieħor fuq wkoll. Li jaħseb li jiena tip ta' persuna hekk, imbagħad jiltaqa' miegħi u jgħid that's the aim of a Leo, to make everyone love her. Love her, vera. Naqra impossibbli. U le mhux hekk. Imma iva, vera. Min ħajħobbok, min ħajħobbok. Alla ħares kulħadd tħobbok għax id-dinja tkun boring imbagħad. Alla ħares int tħobb kollox jew tħobb il-kulħadd għax imbagħad tiġi boring hu. Minu l-boss id-dar? Int jew Sean? Sean. U kif għatta? Sean, vera. Naqtak naqra ma. Le, jina Għaxina bħala Leo, bl-Inglis jgħidu, we like wearing the trousers. Aħna, we're very. Le, għara, jina nipjana, I'm a planner, ġifiri, I am disorganized, I have disorganized organization. Le, imma Sean ġifiri, Sean għandu target u jilħu, Sean huwa ġifiri Sean għeni ħafna fil-ħajja tiegħi u fil-karriera tiegħi wkoll. Għax għandu vision u he will go with that vision. Li importanti ħafna. Le, jigwidani b'mod. Qabel ma kellix dik il-gwida, fejn ma kellix persuna minn ta' ġewwa li sa tigwidani u tgħid l-isma' you know, għara naqra l-affarijiet tiegħek wara hekk. So dik napprezza ħafna u le, u jisu l-boss. Imma d-deqanix ta' xaħat ikollu hekk, mhux jiġifieri li għajtu bista. Iva, tajt mhux ħajajdlek tilbiżda kid-dublet. Le, anzi vera nitqu fuq ċerti affarijiet għax speċi ta' hekk. It takes the piss about these things. Imma le, I'm happy with him għax he steers, I'm there, I'm like, but yes, we're a good team. It's not, mux jisu u biss. It-tnej fl-imkien, imma naqra iktar forceful, u għandu karattru. Jina I'm a bit more lenient. Okay. I'm a bit good. Okay. Fimt? Okay. Ma narax il-ħażin. Okay. Għazin mux pozittiva u tajmin jew negattiva. Ma narax il-ħażin f'ċertu affarijiet jew il-ħażen. U iktar sharp, iktar switched on. Kifet tajli għara żewġ minn nies u jgħidlek daw naħseb they don't like you. Eżatt. U jara, u mill-ewwel hekk, you know, u jiena nara xark. Dal-sajf. Tajjeb, fil-fatt inti tfajt ritrattijak. Bil-bikini. Bil-bikini u bil-bikini? Bikini, ma bikkejt il-ħat zgur. U naħseb il-comments fuq bikkejt il-xinis għax. Anyway. U jina batlek messaċ personali, brava kemm minn sabiħa. Thank you. U battulek għax konna din nitkelmu għatlek għandek. Ara, ħafna nies ħarsu lejn
mara bħalek. Tajjeb, u ħafna nisa. U jgħidu perfetta, pero ftit ikunu jafu li kulħadd ikollu l-insecurities. U jiena fil-fatt saqsejtek għatlek ira, x'inhu ma l-insecurities tiegħi? U inti semmejtli li laqas il-beż bikini. X'inhi? Le, mela, hija nagħmlu ħaġa ċara. Ħadd mu perfett, mhux hekk? Ħadd. U anki minu jider fizikament perfett, il-ħsibijiet, mux ħadd ma jinduna li everybody has his demons. Le, mux hekk. Le, jina niftakar meta tkellimna qabel, kienet isa l-insekurità tiegħi li nikxef zaqqi sewwa bej għax għandi kelli 2 C-sections, allura għandi dik il-fold, u għandi naqra dak il-stretch marks tal-baby, which I'm very proud of, ġifiri. U ħafna nisandom, ġifiri. Mux hekk. Forsi, ovvja, pero. Eżatt. So, jina, I embrace them, għax najt minn ġoza, minn ġoġis miħarġu ġiġ babies li għalija hija miraklu. Part of miraklu. Imma le, mbatt, speċi taj, qabel ma laqt 40 għat li l-nifsi, mela jena dejjem neqret u najt, għax ma toġobni ġzaqqi, għax mandiċ patata, u għax saqajja hekk, u noqgħod neqret. I have to do something about it. U d-deċidejt li jena fil-break tiegħi, b'dik is-sija break li għandi, naqbad u mmur il-ġim. Sibt ġim li oġobni u sibt personal trainer li għalli jisma' jina namlu dan il-vjaċ miegħek, fem dan il-vjaċ ta' u jinkoraġġini mhux b'mod li għax tider aħjar jew tider iżbaħ, għax għal moħħok u għal ħajtek u għal benefiċċju tiegħek importanti li inti tiġi hawn 3 darbit jekk tista' 4. Domanda, kemm il-darba qabel ma tħalta training jiena tiġri. Ma jkollok xabtit? 1 ma jkollok xabtit, 2 tħossok għajjena, 3 u f'xi dwejja, 4 I'm in a bad mood u m'għandi xabtit. Tagħmel training u kif tħossok aħjar. Ħafna aħjar. U dik il-ġurnata fejn inti ma kontx rid tmur u mort, tagħmilek il-kuraġġ biex terġa' tmur l-għada, pitada. So dik vera importanti. Illi meta ħna nkunu qed inħossuna illi qed nerqu naqra tajt jiena ħan iġġielet. Insejt ngħidlek fuq il-palk l-aħħar darba mat-tielet song niżlet il-pressjoni. Wow, ġifieri kont qed inħossni disaster. Imma bdejt ngħid li nnifsini jekk ħan qafissa. Xejn, bajt għaddejja, bajt sejra, nipprova nixrob l-ilma. Dak il-ħin kelli abtit pakket crisps. Dejt ngħid ħastra, imqarek jiġi li naqra raqmiela. U dawn affarijiet li n-nies ma jindunawx bihom, għax inti by nature inti you're a performer. Għal inti meta tkun performer isek ma trid tiddizappunta u koll in-nies ġew jarawk. Mela. Jien niftakar darba biss kelli nikkanċella performance tiegħi, konċert tiegħi. Kelli l-għanet kont tajjena ħafna u kelli problemi bleħni. U kombinazzjoni f'dik l-erja kien hemm ħafna trap, ħafna siġar li kont umbat skoprejt allerġika għalihom. U kelli nwaqqaf wara xi 4 diski. Vera ħassejtni ħażin stra. Tipprova kemm jista' jkun ma xi kultant. Kienx hemm x'tagħmel, I couldn't. Ma beda ħiret xejn, leħen. Meta tħares il-qudiem. Naf li issa dal-waqt għandek il-kunċert ma' Stephen Schwartz fl-aħħar ta' Settembru, u ma meta tħares il-qudiem. X'tara? Nixtieq nara iktar ferħ u iktar minn daw il-momenti li nqattajjena li huma verament sempliċi. Tara Baby Number 3? Le. Nixtieq ta' meta nara pereżempju xi baby. Meta nara xi baby fiċċa lallu ħaġa. Jiena panic attack jaqbad meta nara baby. Le, inħobbhom ħafna, ma kieku pereżempju mmur is-supermarket nixtri wieħed, fimt? Mhux inkun pregnant. 9 months. We skip that part. Eżatt. Le, baby. Ifhem, hija xi ħaġa li għaddit li minn moħħi kemm il-darba, mhux baby, stamma, pereżempju xi ħadd iktar avvanzat fl-età. Imma hija xi ħaġa naħseb illi again, the stars have to align for it. Has to be the right time. Eżatt, the right time. Eżatt.
Le, ma narax baby, imma Eurovision? jiena ma ngħidx le, għax jekk ngħid le, Ara, dik darba. Vera. So ma ngħidx le, imma ma ngħidx. You never know. You never know. Min jafbu. Forsi mhux pala kantanta, forsi pala jinnaf kompożitriċi, pala awtriċi, pala jinnaf ma nafx. Forsi ġi Whatever. għaw Malta u tkun il-prezentatriċi. Kieku tajjeb. Le, miex ħaġa li qed naħseb fuqha, so what's not in my plan. Le, momenti hekk sempliċi u sbieħ mal-familja tiegħi, iktar momenti sbieħ fuq il-palk ukoll flimkien mal-band tiegħi. Din il-prestazzjoni li semmejt inti ta' Stephen Schwartz hija opportunità li hija waħda stellari, I mean, fej qatt kont nobsor illi ħanamel songs minn musicals. Gbar, palta Pocahontas. You know, so Check. dawn huma affarijiet jiena nemmen ħafna and the law of attraction. Ħafna. U nemmen li inti temmen fiha wkoll. What you put out there is what will come back to you. Vera nemminha hekk, manifest and it will come back to you. It's a very positive, huwa mod pozittiv ħafna li Kif tgħix tgħix il-ħajja ħajta. tiegħek. Process. Għax il-ħajja x'inhi? Il-ħajja hija rutina, le? Il-ħajja hija tqum filgħodu, salli tnej. You know, mbagħad tista' tgħid lilek innifsek, ħanħu l-ewwel kafè tal-ġurnata. Kemm niżel tajjeb dal-kafè? You know, mbagħad ħanamel training pereżempju. And naħseb li għattajt inti wkoll importanti that we look forward to the simple Ija ta', things. Aħna ngħidlek hemm ikun hemm min pereżempju tisma' dan il-post joqgħdu jifirhom ix-xejda tnej, you know, that's a negative mind frame. Meta fil-verità tista' tgħid, you know what, forsi vera għandhom raġun. Like ħanqu għada. U minn flokin bin-nervi najt. Ngħid grazzi. Omt. Whatever you believe in. You Jiena know? grazzi mulej, tajtni ġurnat oħra, Oħra, grazzi, mhux hekk. whatever. Mhux hekk. Fiex temmen. You know, għandi ġurnat oħra. You know, tuħu l-kafe, tagħmel it-training, tmur ix-xogħol, jekk inti qiegħed f'posta x-xogħol fejn m'intix qiegħed għall-qalbek. Ara kif tagħmel. Ara kif ħatamel biex Ara kif tbiddel mhux dak ix-xogħol. faċli? Mhux faċli le, mhux qed kif ngħid li hija tagħmel? No, faċli, no, għax no. hemm min forsi huwa trapped f'ċertu sitwazzjoni li ma jistax joħroġ minnha sewwa, ġifieri jiena nifhimkom u ngħidilkom. Pero there's a way out slowly. Ha. Yes, Tajjeb. there's a way out. U forsi jekk inti mdejqa fuq xogħolok, forsi ta' barra xogħolok tista' tagħmlu mhux iktar hekk. sabiħ għalik. Mhux hekk. Mela, grazzi l-univers, grazzi l-lira. Grazzi lilek tal-istedina Tal-li tiegħek. ġejt għadda l-ħin, asnaf kif. Time flies when you're having fun, Mel. Mela, qabel ma titlaqli, Aha. għawek għandi. Jiena għalek ġejt. Għalek Għal-rigal. ġiet, rajta Ġbel. jien mill-ewwel. Mela, għandek the icon ta' jeb Oh, ta' wow. Andoras, Grazzi. Banderas, ta' Antonio Banderas, ta' jeb għaxat ta' ħazin. Grazzi lil-Taxbix Perfumery. Grazzi. Għara ħi, dan għal-ġol bathroom, jew il-kitchen. Lallu kemmu hello. Tajjeb, grazzi Proset, I love it. lil-Valletta Glass. Thank you. U, Aha. għax nafu kem tkun busy, Aha. and then mammi, Okay. dejjem ikun ħaqqa naqra treat. I love it. Thank you. Trattament grazzi lil Majoka. Grazzi Spas. ħafna. Tajjeb ma ġejċ Vera għal napprezza. xejn. Le, ma kun naf li ma kon ġej għal xej, ma fil-sens, thank you, this is an add-on. Grazzi ħafna. Grazzi Ira u qabel nala nixtieq nirringrazzja lil sponsors personali tiegħi lil Morgan għal ħwejjeġ, Herba Ellison għal xari, il-Gabi għal makeup u Luxonas għas-set. Għadkom kif segwejtu kellimni, il-podcast ta' gwida li jumiġjub lilkom minn Renault Malta, Pizza Hut, Amrita Foot Care and Wellness Center, Valletta Glass, Ferrara Casa, Majoka Spas, Positive Parenting Malta, l-Awtorità għall-Ambjent u r-Risorsi,